Tul din il-ġimgħa bdiet it-tieni fażi ta' tneħħija tal-aħħar 18-il arblu tal-elettriku ta' vultaġġ għoli li fadal fil-Gżejjer Maltin. L-Eni Malta qalet li investit €1 miljun fi proġett biex jitneħħew dawn l-arbli magħrufa bħala pylons u anke biex jittejjeb l-infrastruttura. B'total ta' 80 arblu madwar il-pajjiż, fin-nofsinhar ta' Malta diġà tneħħew 36 arblu li kienu mifruxa mill-Marsa sa ħalfar. Il-kap eżekuttiv tal-Eni Malta, Jason Vella, spjega l-ħidma li l-Eni Malta se tkun qed tagħmel fix-xhur li ġejjin fuq tneħħija ta' dawn l-arbli. L-aħħar fażi ta' tneħħija ta' arbli ta' vultaġġ għoli li kienu ifornu l-naħa tal-gżira, ċoħe iż-żona li minn Bulebel tieħdok għal Tarxin u anka għal-Marsa. Huwa spjega li l-pylons kollha li jinsabu fin-naħa ta' fuq ta' Malta tneħħew kollha fl-aħħar xhur. Sostna wkoll li l-pjan tal-Eni Malta huwa li sal-aħħar tas-sajf ta' din is-sena jkunu tneħħew l-arbli kollha ta' vultaġġ għoli mill-Gżejjer Maltin. Waqt żjara fuq l-an tax-xogħol, il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia qal li biex jitneħħew daw il-linji tal-elettriku ta' vultaġġ għoli, l-Eni Malta kellha ttejjeb l-infrastruttura billi poġġiet 3 cables ta' 33 kV taħt l-art mill-Power Station ta' Dellimara għal ħalfar u żewġ cables oħra mill-Melliħa sal-Armir li hija parti mis-sistema li twassal l-elettriku sa' Għawdex. Parti biex ikompli isebbaħ ukoll l-ambjent filwaqt li jassigura d-distribuzzjoni aħjar tal-elettriku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.